Skont il-ġurnal Politico, Laura Codruta Kövesi, il-kap tal-Uffiċċju tal-Prosekutur Pubbliku Ewropew il-UPPE, indikat li l-Aġenzija da tikkunsidra tieħu passi fil-qorti kontra tmexxija tal-Kummissjoni Ewropea li ġejja mill-Partit Popolari Ewropew dwar tnaqqis fil-baġit tagħha. Id-deċiżjoni tal-Kummissjoni qed teddet il-ħil operattiva tal-Uffiċċju tal-Prosekutur Pubbliku Ewropew li twaqqaf biex jinvestiga u jipprosekwixxi reati kontra l-interessi finanzjarji tal-Unjoni Ewropea, inklużi korruzzjoni u frodi, anke dawk tal-VAT bejn il-pajjiżi. Matul din l-aħħar sena, dan l-uffiċċju ġie modi każi kbar, b'mod partikolari dak ta' tranzazzjonijiet li jinvolvu esponenti għolja tal-Partit Popolari Ewropew, inkluż dawk fin-negozjati dwar ix-xiri tal-vaċċin Pfizer fil-pandemija. Investigazzjonijiet ta' profil li bħal dawn jenfasizzaw il-ħtieġa l-riżorsi biżżejjed biex jappoġġjaw il-mandat tal-UPPE li dejjem qiegħed jikber. Kövesi ilmentat li dan it-tnaqqis fil-budget se jfixkel b'mod sever l-effikaċja tal-Uffiċċju tal-Prosekutur Pubbliku Ewropew li ma mosta tiġi interpretata bħala mezz biex il-Kummissjoni ssikket lil Prosekutur Ewropew fil-każ tal-Popolari. Kövesi sansitra ħadet l-okkażjoni biex tirrimarka li l-Kummissjoni għandha tastieni minn kwalunkwe miżura li tista' tipperikola t-twettiq tal-antat-trattat f'dat lill-Uffiċċju tal-Prosekutur Pubbliku Ewropew fil-ġlieda kontra r-reati li affettwaw l-interessi finanzjarji tal-Unjoni. Din id-deċiżjoni intlaqet b'reżistenza mhux biss minn Kövesi iżda wkoll minn korpi u uffiċjali oħrajn tal-Unjoni Ewropea li qed jargumentaw li dan it-tnaqqis fir-riżorsi se jdajjef fil-ġlieda kontra l-korruzzjoni u l-frodi li jinvolvu l-fondi tal-Unjoni waqt li qed joħloq sfida sinifikanti għall-indipendenza ta' dan l-uffiċċju tant importanti. Iżjed minn hekk din it-tilwima tixħed dawl fuq it-tensjonijiet akbar fih dan l-istituzzjonijiet Ewropej rigward l-obbligu ta' rendikont u l-protezzjoni tal-interessi finanzjarji tal-blok. Din il-mossa minn rappreżentanti tal-IPP li hu mexxi minn Manfred Weber, Simon Busuttil u Roberta Mezzola tkompli turi l-ipokrezija. F'Malta jitkellmu dwar is-saltna tad-dritt u l-ħtieġa li l-istituzzjonijiet jaħdmu bir-riżorsi kollha meħtieġa. Iżda mbagħad fi Brussell jaġixxu b'mod differenti. Lan tagħhom jibqa' dejjem l-avvanz personali u karigi għoljin fl-Unjoni Ewropea, kif ukoll li jibqgħu ggranfati mal-poter.